Hello, welcome back għal video ieħor, jew welcome għal-channel tiegħi jekk intom ġodda għal minu ġdid. Jiena Marja u għandi 24 sena, ħanna 25 daqs insomma. U kif forsi tistgħu tissaponu mit-titlu tal-video, jiena noqgħod barra minn Malta, noqgħod l-Olanda mal-boyfriend tiegħi Daniel u meta bdejt il-YouTube channel is-sena l-oħra. Iġvejt ħafna messaġġi minn nies differenti, isaqsuni fuq tipo kif għamilna dil-mossa u kif iddeċidejna u għaliex tlaqna minn Malta u x'kien tipo jinvolvi l-proċess kollu li titlaq tgħix barra minn Malta. U ilna ħafna ngħid li rrid nagħmel dal-video u fl-aħħar wasal. U f'dal-video ser nkun qed tipo naqsam xi informazzjoni magħkom fuq il-posti li ħadna qabel ma deċidejna li nisilqu minn Malta. Kif ukoll tipo informazzjoni fuq il-proċess kollu, inkluż tipo meta tfittex xogħol, imbagħad tfittex fejn toqgħod u eventwalment meta tasal ġurnata li jekk xi titlaq u tipo l-affarijiet amministrattivi kollha li tridu tieħdu ħsieb. Ser inkun qed intikom xi tips ukoll li aħna sibna utli minn tagħna u xi affarijiet li tallimna matul dis-sena. Ovvjament iftakru dan kollu ħajkun ibbażat fuq l-esperjenza tagħna, ġifieri ħajkun oġġettiv sa ċertu punt. Jekk tridu segwu aktar il-ħajja tagħna hawnhekk biex tieħdu xejn toma ta' kif inhi l-ħajja barra minn Malta, speċifikament l-ħajja l-Olanda, tistgħux tħallu subscribe ħalli tkunu ovvjament notifikati meta nitfa' vlogs oħra fil-futur. Kif ukoll segwuni fuq Instagram. Fuq Instagram nitfa' aktar jiswek day-to-day snippets fuq stories u affarijiet hekk. Mela, dik l-introduzzjoni lesta, so nibdew. Issa qabel nibda nixtieq nagħti background żgħir għal min ġdid biex jekk tipo l-ewwel darba klikkajtu fuq video tiegħi tgħidu dimini. Issa din jaf tkun repetizzjoni għal ħafna minnkom, so fil-każ don't worry, skip ahead. Issa jien u Daniel tlaqna minn Malta f'Jannar li għadda, jiġifieri jenna noqogħdu hawnhekk issa sena u 3 xhur u noqogħdu dejn boss jew Zertuħenbosch l-Olanda as I said u spiċċajna hawnhekk minħabba x-xogħol tiegħi għaliex jiena naħdem hybrid u nkun irid imur l-uffiċċju 3 darbiet fil-ġimgħa u l-uffiċċju qiegħed hawnhekk dejn boss. Għal kurjuż kemm jien u kemm Daniel software engineers. Issa tlaqna minn Malta iktar għax it-tnejn li aħna xtaqna nesperjenzaw ħajja barra minn Malta. Ovvjament kien hemm ċertu affarijiet li kien personalment pereżempju li kienu jdejquni u li vera kont looking forward li tipo neħles minnhom, imma primarjament kienet għax xtaqna li nesperjenzaw ngħixu barra minn Malta u għedna li tipo żmien ta' ħajjitna kien perfett, kollha m'għadniex commitment u hekk Malta issa. U jiena kont ġejt Erasmus l-Olanda, Groningen meta kelli 21 jekk mhux sejra żball. L-Olanda vera kienet toġbitni, I fell in love with it u xtaqt nerġa' niġi lura. U meta kien ġej żurni Daniel kienet oġbitu wkoll bħala pajjiż, so eventwalment wara li gradwajt bdejna l-proċess biex nirġu ngħixu hawn. And that brings me to the first step ta' dal-proċess kollu. Qabel dan kollox jiġi dal-pass u din ovvjament tinvolvi ħafna riċerka. Ovvjament din mhix deċiżjoni tipo ta' kif ġiju laħaq, ġifieri importanti li tieħduha bis-serjetà. So at this point poddu bil-qiegħda jew wieħedkom jew mal-partners skont ovvjament ma' min ħadd titilqu barra minn Malta u waraw x'tixtiequ tieħdu minn din l-esperjenza għaliex imbagħad ovvjament minn hemmhekk ħadd evalwaw x'inhuma il-pajjiżi li jagħmlu sens għalikom. So araw x'inhuma l-prijoritajiet, jekk eżempju n-natura, it-temp, il-kultura, il-flus. U ovvjament jekk għandkom it-tfal tridu tikkunsidraw dik ukoll, tridu taraw daqsxejn kemm hi faċli għalihom li jintegraw fis-soċjetà pereżempju u tikkunsidraw ukoll l-edukazzjoni tagħhom għaliex dik hija importanti. Importanti wkoll li tikkunsidraw il-lingwa għalkemm tipo fl-Ewropa bej waħed u ieħor ħafna nies jitkellmu bl-Ingliż, ftakru li kull pajjiż għandu l-lingwa tiegħu, jiġifieri xi tip ta' language barrier ħassib f'kull pajjiż u tridu taraw ukoll jekk ix-xogħlijiet tagħkom tistgħux tagħmluhom bħala barranin għaliex ikun hemm ċertu pożizzjonijiet bħal healthcare speċjalment li jirrikjedu li tkun taf il-lingwa tal-pajjiż. Ovvjament kif semmejna x-xogħol, importanti li taraw jekk ir-roles tagħkom fl-industrija tagħkom qed u x'qegħdin in demand f'pajjiż għax hekk ovvjament imbagħad ħajdetermina kemm ħatkun faċli jew diffiċli biex issibu xogħol. Jiġifieri ma nissuġġerix li tmorru f'pajjiż fejn ħatkun diffiċli ħafna biex tkomplu l-karriera tagħkom għaliex il-lejxin jiddependi fuq il-karriera. U l-aħħar ħaġa importanti li tiċċekkjaw ftit dwar housing options.
fl-Ewropa kollha, speċjalment ta' fuq minħabba l-immigrazzjoni kollha li qed tkun hawn bħalissa, għaw housing crisis kbira u ċertu bliet it's either impossible to find somewhere to live, jew inkella it's very expensive, jew inkella it-tnejn li huma. Ġifieri dik ukoll konsidraw fir-riċerka tagħkom. Ovvjament dan apparti riċerka fuq il-kultura, fuq il-cost of living, fuq it-taxxi, affarijiet hekk. Ma semmejtilkom the main ones. U f'tal-pass ukoll jekk hija possibbli finanzjarjament, nissuġġerixxi li tmorru żuru l-pajjiż imqara l-ġimgħa jew l-areas u l-bliet imsaba li qed tikkonsidraw biex tieħdu idea tal-post u anke tieħdu idea tal-affarijiet kemm jiswew bħal tipo eating out, groceries, entertainment, trasport, affarijiet hekk. Ovvjament tiftakru li tmur tgħix x'imkien hija ferm differenti milli tmur holiday, imma dejjem tgħinek tik daqsxejn perspettiva tal-pajjiż u tal-lingwa u tan-nies u hekk kif huma. Jien dan jkollna minna hekk sena qabel ma ġejna hawnhekk u nemmnu li għenet ħafna anke biex ittina perspettiva ħjar ta' fejn qablilna noqogħdu li kieku nsibu ġob hemm. I feel like it's worth the small investment li tmur safra żgħira. Apart minn hekk tieħdu break. L-aħħar ħaġa qabel ngħaddu l-pass li jmiss, ftakru li the grass is greener where you water it u ma jfissirx li malli tmorru tgħixu barra Malta ħajtkom ħassir perfetta u l-problemi kollha li kontu tsibu Malta ħajisparixxew. Far from it, dawni fuq din jiena kont persuna li sa sena ilu kont vera xbajt minn Malta u kont ngħid ħanitlaq għal dejjem għax ma nistax nissapporti, imma once you actually do the move, tibda tara li l-pajjiżek b'mod differenti ħafna u eventually tibda tapprezza tajjeb ħafna. Ġifieri Malta mhux ħażin biss għandha tajjeb tagħha wkoll. Ftakru li l-isfidi jeżistu f'kull pajjiż. Mela, l-esta riċerka ħatibdew il-proċess. Ovvjament, l-ewwel pass huwa li ssib xogħol. Issa jiena nissuġġerixxi li ma titilqux minn Malta bla job sikur, importanti li tkunu firmajtu kuntratt qabel. Bla xogħol fil-verità wkoll impossibbli ħafna li ssibu fejn toqgħodu għaliex ħadd at least fl-Olanda ħadd ma jikri sakemm inti ma jkollokx kuntratt ta' xogħol. Issa jiddependi s-sitwazzjoni tagħkom kieku minnkom ma nillimitax daqshekk fuq il-bliet fejn tfittxu xogħol, idealment ikollkom numru ta' bliet li qed tikkonsidraw ħalli ma tillimitawx daqshekk il-market ta' job search, speċjalment ukoll jekk qed tikkonsidraw l-Olanda minħabba il-housing crisis. Issa jekk tixtiequ tiġu l-Olanda importanti li tkunu aware bi-skema li teżisti għal barranin li hija it-30% ruling. U din biex tkunu eligibbli għaliha, tridu tkunu bil-fors sibtu job minn Malta, ġifieri tiffirmaw il-kuntratt waqt li għadkom Malta. Din bażikament l-iskema qiegħda hemmhekk għal individwi li huma highly skilled expats li they are hired from abroad għaliex kumpanija Olandiż ma jkunux jistgħu jimlew dawk il-pożizzjonijiet minn nies li diġà joqogħdu l-Olanda. U li tagħmel din l-iskema li 30% tal-paga tagħkom gross ovvjament tkun eżenti mit-taxxa. Ġifieri trust me, look into it. Ovvjament mhix valida għal dejjem imma l-ewwel 5 snin li inti tkun toqgħod hawnhekk imbagħad wara 5 snin tibda tħallas taxxa insomma bħal l-istess ammont ta' taxxa bħal kulħadd. Sa biex intikom eżempju u biex forsi anke tikkalkulaw fuq il-paga tagħkom stess meta jkollkom xi offerta, ħanuża dil-calculator li tistgħu issibu fid-description. Issa ejja ngħidu li għandkom paga ta' 75,000 inkluż il-holiday allowance. Li din by the way hija isa 13th month salary li hija obbligatorja bil-liġi kull imkien l-Olanda, ġifieri kull kumpanija toffriha. Tkun inkluża fil-base pay tal-offerta tagħkom. Issa id-differenza fix-xahar bejn kieku m'għandkomx ir-ruling u bija hija kważi €1,000 fix-xahar, so kif qed taraw tgwadanjaw ħafna flus, jiġifieri again titilfux. Issa platforms li użajna aħna biex applikajna l-jobs kienu mainly LinkedIn, konna tħallna wkoll fuq Glassdoor, konna googlejna ħafna wkoll tipo top companies in the Netherlands u tħallna dirett fuq il-websites tal-kumpaniji u applikajna minn hemmhekk. Teżisti wkoll Indeed u din hija iktar isa keep me posted biex nifhemu, so jkun hemm ħafna listings mhux just ta' professjonijiet bħal accountancy, tech roles, ikun hemm anke pereżempju waiters, roles as just supermarkets, ġifieri hija ħafna aktar vasta. Però in my opinion, aġġornaw il-LinkedIn tagħkom, tinjarawx il-messaġġi tar-recruiters għaliex hawnhekk jaħdmu ħafna b'tech recruiters jekk taħdmu fit-tech imma naħseb anke non-tech u applikaw minn LinkedIn. Ikun hemm ħafna pożizzjonijiet miftuħin, ovvjament ħajkunu daqsxejn iktar kompetittivi, ġifieri taqtgħux qalbkom u li nissuġġerilkom biex ma tiġux rejected automatikament li tottimizzaw is-CV tagħkom
applikazzjoni li ħatibatu, ġifieri aqbdu il-job listing, aqbdu ħafna keywords u tfhom fis-CV u koll importanti li żommuha qasira s-CV kemm jista' jkun u straightforward. Għaliex hawnhekk jużaw application tracking systems, ġifieri ħafna mis-CVs qasbis jarawhom individwalment umani mill-HR jew hekk. Issa naqa' tips minn ħatijaj pruvaw fitxu xi ħaġa jekk possibbli b'relocation package. Jiena l-kumpanija tiegħi kienet tatni xahar ekstra paga mal-ewwel xahar li ġejna noqogħdu hawnhekk biex tgħinni fir-relocation għaliex ovvjament hemm initial expense kbir meta titlaq tgħix barra minn Malta u any of this help is welcome. Jekk ma jirnexxilkomx issibu hekk araw forsi tinnegozjawx mal-kumpanija tagħkom li tukom dilajnuna. Mela issa firmajt kuntratt nawot, mela issa jibda l-proġett tedjanti ħafna li ssib fejn toqgħod u jekk sibtu li l-biċċa tqila ddiet nixtieq ngħidilkom li iva mhux biex naqtalkom qalbkom imma li ssib post fejn toqgħod l-Olanda jew Northern Europe mhijiex faċli xejn. Mela l-ewwel ħaġa li tkunu tafu hija li hawnhekk l-Olanda il-landlord jitolbu li tkun taqla 3 darbiet iktar mill-ammont ta' kirja li qed jitolbu sa jew individwalment jekk ħadd tikri waħdek jew inkella mal-partner tiegħek. Jitolbu wkoll ħafna mid-drabi li l-kuntratt tax-xogħol ikun wieħed permanenti, ġifieri jkun for an indefinite period u mhux ikun on a yearly basis li jiġġedded biex niftehmu. Żommu dal-affarijiet f'moħħkom meta tagħmlu l-job search. Issa jekk intom waħedkom u ovvjament jaf ma taffordjawx kirja ta' appartament sħiħ waħedkom hawnhekk hawn kultura kbira li tikri kmamar flok appartamenti sħaħ ukoll. Il-kmamar ikunu available fuq ħafna Facebook groups, so jekk ma tiddejqux jew tixtiequ anzi li tgħixu ma' xi ħadd tal-kumpanija, nissuġġerixxi li tikkunsidraw tikru kamra flok appartament sħiħ anke biex tifrankaw xi ftit flus jkollkom daqsxejn iktar disposable income. Another good to know li hawnhekk ħafna mid-drabi jikru unfurnished, ħafna mid-drabi meta jkun unfurnished ġest kollok il-kċina u l-bathroom, il-platti u l-borom u hekk mhux inklużi u jaf isibu wkoll xi listings fejn jgħidulek xell u dik tfisser li la jkun hawn art, ġifieri il-flooring tkun tridu tixtru u tagħmlu intom. Normalment hawnhekk jużaw laminate flooring, jaf ġieli qas ikun hemm forn jew fridge, ġieli ssib furnished ġest ikunu ovvjament xejn aktar għolin għaliex hawnhekk dik hija meqjusa bħala luxury. Bħala platforms li użajna biex sibna post mainly l-iktar tnejn popolari hawnhekk huma Pararius u Funda, però aħna konna użajna servizz jismu Rentslem li jiskrejpja bażikament id-data ta' ħafna websites u aġenti u daw it-tnejn li semmejtilkom u malli titla' xi ħaġa jibgħatlek email jew WhatsApp message. Issa għaliex kienet tajba, hawnhekk ħafna mill-listings jalquhom wara xi nofsija sija u ma tkunx tista' twieġeb biex tibgħatulhom li inti interessat li tagħmel viewing għaliex jirċievu ħafna messaġġi, so importanti li tkunu fast li tirrispondu għal dan listings. U hawnhekk ma jeżistux aġenti li ser jaħdmu għalikom biex niftehmu. Ġifieri b'Malta hija komuni ħafna li inti tibgħat aġent u tgħidlu jiena nixtieq appartament b'dil kriterja u ifittxlek ħafna jibgħatlek u inti tagħżel hawnhekk ma jeżistux. L-aġenti hawnhekk ikollhom ammont ta' appartamenti li jieħdu ħsieb huma li jitfawhom u inti tapproachjahom insomma u tapplika għalihom. Issa x'involvi dal-proċess li ssib post mela wara li tapplika biex turi insomma li tixtieq tmur taraħ minn dawk in-nies kollha li japplikaw l-aġenti jisom jażlu madwar 20 at best individwi jew koppji insomma biex imorru jaraw dan l-appartament. Jiġifieri f'qas biss tirċievu stedina biex tmorru tarawh. Imma wara li tmorru tarawh imbagħad jekk ikun jogħġobkom ovvjament turu l-interess lill-aġent jew aġenta li tixtiequ tikruh u min-nies kollha insomma li jgħidu li jixtiequ jikruh l-aġenti jisudej shortlist maybe 5 at max couples jew individuals u jibgħatuhom lill-landlord u mbagħad eventwalment il-landlord ikun dak jew dik li tagħżel min eventwalment ħajkri il-post tagħhom. U ma tiffirma l-kuntratt u dan normalment proċess isir kollu online u normalment tidħlu fil-post l-ewwel tax-xahar ta' wara. U issa wara dan kollu probabbli ħasaqtuni ma kif ħanagħmel, ħanibda xogħol fl-ewwel ta' Jannar u għadni m'għandix fejn noqgħod. Probabbli ħajkolkom issibu temporary accommodation issa jew f'hotel jew f'Airbnb. Aħna konna lucky enough li konna sibna lil xi ħadd li tefa' post fuq Facebook group li konna tħallna fih li ħajkri l-post tiegħu għal xahar x'kien ser isifer, so vera nissuġġerixxi li tidħlu f'dawn Facebook groups. Ovvjament tal-Facebook groups ikun hemm ħafna scammers, so beware. Mela teħdux dil-biċċa bil-lajma, ovvjament
hemm ħafna affarijiet esterni li ser jaffettwaw is-search tagħkom, però speċjalment jekk tkunu tapplikaw għat third person ruling, tridu ssibu post permanenti fejn toqgħodu sa 4 xhur max mindu tibdew xogħol għaliex inkella mbagħad ma tkunux tistgħu tapplikaw għaliha u titilfuha. Dan għaliex biex tapplikaw għat third person ruling għandkom bżonn il-BSN number li dak tkun tista' tagħmlu jekk ikollok indirizz permanenti ta' fejn qed toqgħod. Ok, mela, fl-axħar sibtu post fejn toqgħodu qegħdin l-Olanda, għax by the way dil-biċċa hija marbuta mal-Olanda. U issa li għandkom indirizz permanenti tridu tagħmlu appuntament mal-municipality biex tirreġistraw bħala residenti. Il-municipality isa Local Council / Identity Malta għawek tal-Olanda. Wara li tirreġistraw ħajtukom dal-BSN li dan jidentifikakom mal-gvern bażikament jisu għandek ID card, ma mhijiex hekk xi card, ġest huwa numru li inti mbagħad tużah biex tkun tista' tapplika għal servizzi pubbliċi insomma. Ukoll tkunu tridu tirreġistraw għal health insurance li hija mandatorja hawnhekk l-Olanda. Hemm diversi providers l-Olanda li tistgħu tapplikaw magħhom. U teżisti website jisimha Independer fejn tista' iddaħħal id-dettalji tiegħek u tiklaq għażliet għalik u tkun tista' tqabbilhom fil-prezz u affarijiet oħra. Wara li tagħmlu l-health insurance ma tkunu tistgħu tirreġistraw ma' tabib, jiġifieri GP, u spiżerija fiż-żona tagħkom fejn tkunu qed toqgħodu u dan bażikament kull ħaġa li tiġrilkom dejjem tridu tużaw din l-ispiżerija u dan it-tabib. Issa, heads up hawnhekk m'hawnx kultura li tmur għand tabib għal kull ħaġa ta' xejn bħal Malta, imma dik diskussjoni darb'oħra. Ħaġa oħra li tridu tagħmlu hija li tiftħu kont tal-bank hawnhekk l-Olanda għaliex mingħajru ma tkunux tistgħu tirċievu l-paga. Hawnhekk il-kumpaniji ma jħallsukx jekk m'għandekx kont tal-bank Olandiż, ġifieri ma tistax tirċievi l-paga tiegħek f'Revolut, so din hija step mandatorja. L-iktar tlieta popolari huma ABN AMRO, Rabobank u ING. Jien u Daniel għamilna ABN AMRO għaliex kien l-unika bank li dak iż-żmien at least kien ħallina niftħu kont mingħajr BSN. Basta tipprovdih mal-ewwel 30 ġurnata u qatt kellna problemi magħhom, so nirrekomandalkom. Most probably ħajkolkom ukoll tirreġistraw għal utilities tagħkom ta' fejn toqgħodu. Hawnhekk tridu tieħdu ħsieb kollox intom, mhux bħal Malta again, so tridu tirreġistraw ma' service provider għall-elettriku, ilma u gass u anke internet jew television. Again tistgħu tużaw dik il-website Independer li jettilkom u tqabblu is-service providers kollha għaż-żona tagħkom u imbagħad eventwalment issegwu il-proċess ta' reġistrazzjoni fuq il-website tal-provider stess. Issa veru semmejt ħafna affarijiet amministrattivi li tridu tieħdu ħsieb, imma trust me vera proċess sempliċi, hawnhekk vera mhux burokraziji u vera affarijiet faċli. Malta nħoss li għadna xi 20 sena lura għaliex hawnhekk tista' tagħmel kollox online. L-unika ħaġa li titmur in person hija dik il-municipality meta tirreġistra l-BSN number għaliex ovvjament ikunu jridu jivverifikaw l-identità tiegħek, però l-bqija tagħmel kollox online għaliex ukoll actually hawnhekk teżisti qisha xi tip ta' EID li jgħidula DGD li meta tagħmel BSN number trid tagħmel dileb u tirreġistra dak il-BSN number għaliex imbagħad anything li ħad applikaw għalih tagħmilha through DGD. Meħe anke kont tal-bank ġifieri tagħmel kollox online biex tirreġistra l-utilities tagħmel kollox online. So don't worry about that, vera faċli, vera sempliċi. Fl-aħħar u wara li ħadtu ħsieb dawk l-affarijiet kollha, issa tistgħu tibdew tgħixu ħajjitkom l-Olanda. Issa jekk tixtiequ daqsxejn aktar video dettaljat fuq ċertu topics bħal pereżempju cost of living, kif inhu trasport pubbliku u affarijiet hekk, please qgħiduli fil-comments u forsi nagħmel video dedikat għax inkella dan ħajkun twil ħafna minn hekk għall-inqas għandkom idea on how you can get started. Però biex intikom żgħira informazzjoni, l-ewwel ħaġa li għandkom tagħmlu żguri hija li tagħmlu personal OV chip card għaliex biha din tkunu tistgħu tużaw it-trasport pubbliku kollu tal-Olanda u anke tixtru xi subscriptions li frankawkom daqsxejn flus għat-trains. Ovvjament jekk tridu tagħmlu ħajtkom iktar faċli ixtru rota għaliex hawnhekk l-vjaġġar ġos cities għall-inqas ħafna mid-drabi jsir bir-rota. Il-proċess ta' kif tixtri karozza u kif tikri karozza sfortunatament ma nafux, so ma nistax ngħinkom minn dak l-aspett għax aħna m'għandix karozza għax ninqdew bir-rota u bit-trasport pubbliku. Bħala lingwa kemm ngħidilkom li għalkemm faċli tgħaddi
billi tkun taf l-Ingliż biss. Hawnhekk mhux bħal Malta, so id-default li ħajkellmuk bih huwa Olandiż, mhux bħal Malta li d-default naħseb sar l-Ingliż. Affarijiet bħal signs, announcements ta' trains, meta ċempel il-bank jew għand it-tabib, dejjem ħajkellmuk lura bil-Olandiż u speċjalment ġieli ikun hemm dik ta' qabel u dejlek tittażel il-1 jew tu jekk trid hekk u hekk. Dawk ikunu kollha bl-Olandiż u jekk ma tifhem assolutament xejn ħadd titħawwad ħafna. Ġifieri importanti li għall-inqas tippruvaw titgħallmu affarijiet bażiċi, ovvjament dejjem l-aħjar li titgħallem il-lingwa sew anke għal-rispett tal-pajjiż. U biex tkunu aware jekk għandkom it-tfal hawnhekk il-public schools, as I said, jitkellmu bl-Olandiż, ġifieri mhux ħajqogħdu jitkellmu bl-Ingliż biex jakkomodaw l-istudenti barranin kif jagħmlu Malta. Ovvjament jeżistu international schools, però daw ikunu privati, so ovvjament bil-flus. Mela qabel titilqu nixtieq nitkellem ftit fuq l-affarijiet amministrattivi li trid tieħdu ħsieb meta titilqu minn Malta. When it comes to tax, dejjem nissuġġerilkom ovvjament li tiċċekkjaw mal-professjonisti u mal-accountant u tax advisors tagħkom u hekk trid tqogħdu fuq l-affarijiet li qed ngħid jien. Ukoll nissuġġerixxi li taqraw id-double tax treaty li jeżisti bejn Malta u l-pajjiż li ħadd mort tqogħdu fih, fil-każ tiegħi pereżempju l-Olanda, hemmhekk ikun hemm kollox spjegat ċar u tont u jitkellem fuq x'għandek tiddikjara fejn u fejn għandek tħallas taxxa fejn u importanti li tagħtu kasam tal-affarijiet biex ma tagħmlu xejn illegali. Biex intikom eżempju l-Olanda trid bil-fors tiddikjara il-World Wide Wealth tiegħek. So jekk eżempju għandek proprjetà Malta trid tiddikjara l-Olanda u titħallas it-taxxa fuqha l-Olanda. Affarijiet. Importanti wkoll li tiċċekkjaw fuq social security contributions għaliex mhux l-agreements kollha huma l-istess bejn pajjiżi. Fil-każ tal-Olanda kif taħdem hi li jekk inti tagħmel 30 sena taħdem Malta u tħallas l-NI Malta u 10 snin l-Olanda, meta tiġi għall-pensjoni ħadd tieħodha parzjalment mill-Olanda u parzjalment minn Malta, ovvjament prorata skont kemm tkun tħallas kontribuzzjonijiet. Insomma, dawk żewġ eżempji so vera nħeġġiġkom li tagħmlu il-homework tagħkom fuq dal-affarijiet għaliex jaf tigwadanjaw u ovvjament evitaw li tagħmlu affarijiet illegali li l-qudiem ikollhom il-konsegwenzi. Anyways, dak kollox minn għandi, nispera ma ħadtilkomx raskom, iżda nispera li tajtkom biżejjed informazzjoni biex għall-inqas tibdew dal-proċess, speċjalment jekk qed toħsukom ta' xejn overwhelmed, taqtafx qalbkom naf li it's not as easy as it sounds, tlaqt tgħix minn Malta, imma definitely worth the process u titgħallmu tikbru ħafna wkoll bħala nies, ġifieri totally worth it. Jekk għandkom mistoqsijiet oħra fuq xi affarijiet li forsi ma semmejtx jew triduni niċċara xi affarijiet, feel free ħallu li comment hemm isfel u nwieġibkom. Kif għedtilkom ħankun qed inħalli xi links fid-description, so check them out fuq affarijiet li semmejtu hekk. Nirringrazzjakom ħafna tal-li rajtu dal-video, tinsewx tħallu like u tagħmlu subscribe u narakom fil-video li jmiss. Ciao ciao!